Il-liġijiet li ressa il-Gvern Laburista brabta mal-iżvilupp se jirdu kull salvagwardja ambjentali, għalhekk għandhom jiġu rtirati. Kien dan is-sentiment tal-eluf ta' dimostranti li niżlu fit-toroq tal-Belt Valletta jipprotestaw kontra dik li l-Gvern Laburista qed isejħi la riforma tal-iżvilupp f'pajjiżna. L-għajta kienet waħda, irtirawhom issa, waqfu din il-ħerba li xissa xebbajtuna. Dawn kienu ftit mill-kidbiet li kellhom fidejhom id-dimostranti li telqu minn quddiem il-Qorti ta' Malta, niżlu sa quddiem il-Parlament, Pjazza Tritoni u fl-aħħar għad-diskorsi fi Pjazza Kastilja. Kollox kienu madwar 70 naqda organizzazzjoni li protestaw kontra l-abbozzi ta' liġi 143 u 144. Abbozzi li fi klim dawn id-dimostranti se jirdu l-ambjent u se jnaqsu mid-drittijiet tal-poplu u l-poter tal-Qorti Maltija. Net News kien preżenti u tkellem ma' numru ta' rappreżentanti mill-NGOs u waqdiet varji fosthom Andre Kallus mill-Moviment Graffiti u anka Estrid Vella minn Flimkien għall-Ambjent Aħjar. Teddida li għandna qudiemna hija kbira wisq, ġifieri bil-liġijiet li jridu jagħmlu fl-ippjanar u l-ambjent ħajneħħu s-saħħa kollha li għandu l-poplu, li għandhom il-qrati, li għandhom anka ir-regoli eżistenti biex minflok jagħtu s-saħħa kollha lill-awtorità tal-ippjanar li tagħmel li trid. Fil-prattika da x'ħajfisser? Ħajfisser li l-iżviluppatur ħajkunu jistgħu jagħmlu li jridu li l-ebda post madwar Malta għawdex ħajkun sigur mill-iżvilupp bla razan u mir-reba. Daw il-liġiet il-ġodda se jkissru l-Malta, aħna diġà rrovinajna ħafna, imma daw se jkunu ir-rovina totali għax issa kejosux bini bla razan, hotels fejn mhux suppost, iżjed storbju għar-residenti. Kien anka żagħżugħ Andrew Drago li spjega li tant huma nkwetanti dawn l-abbozzi il-numru ta' żgħażagħ iffurmaw l-organizzazzjoni Front Żgħażagħ għall-Ambjent flimkien ma' Vicky Ann Cremona li spjegat li l-Gvern ma jistax jibqa' jitħaq bin-nies. Huma ta' periklu kbir il għaliex qegħdin jistipulaw drittijiet ġodda favur l-iżviluppaturi, però kontra ċ-ċittadin komuni li once li għaddu dawn ħajkun diffiċli ħafna biex nemendaw manka fil-futur biex nipproteġu l-ambjent. L-effett tagħhom huwa tant katastrofiku jekk jgħaddu bħala liġijiet illi wiċċ Malta bħalma nafu illum hemm ċans li ma jibqax tinstema' verħażina iżda dik hija s-serjetà ta' dawn iż-żewġ abbozzi ta' liġi li qegħdin preżentati fil-Parlament. Ma jistax ikun li dan il-pajjiż ikompli jiġi maħtuf kif qed jiġi maħtuf. U aħna qed nippretendu li l-Gvern l-ewwel ineħħi dak kollu li ippropona u mbagħad jibda jitkellem mal-NGOs speċjalment tal-ambjent. Net News kellem ukoll ma' Ingram Bondin mill-NGO ambjentali Ramblers u anka Mark Sultana mill-BirdLife. Daw ir-riformi huma riformi magħmulin għal ftit biex ix-sharks jieklu l-pajjiż u aħna qegħdin hawnhekk biex inwaffquhom. BirdLife Malta mal-NGOs kollha llum riġna biex nuru lil dan il-gvern illi mhux se jgħaddi romblu minn fuqna. Llum il-nies tawna kuraġġ ġew bl-eluf u l-gvern qed ngħidulu għandek option waħda. Irterhom issa dawn l-emendi li trid tagħmel fil-liġi dawn liġi ġodda inkella ħadd iżbalja u ħaterġa' tarana fit-toroq. Preżenti għal din il-protesta kienu wkoll rappreżentanti ta' din l-art ħelwa flimkien ma' Moviment Graffiti. Qed nipprotestaw għaliex inkwotati ferm fuq dawn l-abbozzi ta' liġi Bills 143 u 144 għaliex sa jirdu kull salvagward li għandna għall-ambjent. Daw il-liġijiet ħaj jimminaw is-sistema tal-demokrazija u tal-liġi tagħna f'Malta. Kienu eluf preżenti għal din il-protesta li għajtet kontra l-liġijiet imresqin sabiex jgħinu dil-ftit minn flok l-interessi tal-poplu Malti kollu. Liġijiet li se jbidlu kompletament l-identità Maltija u li se jagħtu aktar poter lil Planning Authority. Kien għalhekk li l-għajta kienet waħda sabiex il-Gvern jirtira l-abbozzi ta' liġi, jarmihom u jibda konsultazzjoni mill-ġdid dwar din ir-riforma. Dan għaliex permezz tagħha sa jinqeret l-ambjent u id-dritt taċ-ċittadini Maltin u Għawċin. Preżenti kien hemm ukoll il-kap tal-Partit Nazzjonalista Alex Borg flimkien ma' numru ta' deputati tal-Partit Nazzjonalista.